Kull jum mit-2 sal-Ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba ta' Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant Ignazju ta' Antiochja, Isqof u Martri. Kien wieħed mis-segwaċi ta' San Ġwan, mexxa l-Knisja ta' Antiochja, imbagħad ingħata l-martirju, kien kundannat għal-mewt fi żmien Imperatur Trajanu u miet fis-sena 107. U sejjer għal-martirju kiteb ittri differenti, 7 ittri lil knejjes differenti li fihom minjera ta' talim fuq Kristu, fuq it-twaqif tal-Knisja u fuq il-ħajja nisranija. Nitolbu b'interċessjoni ta' Sant Ignazju ta' Antiochja wieħed tal-ewwel dan ta' seklu 2, fil-bidu ta' seklu 2 li ingħata l-martirju, nitolbu biex aħna nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. U nitolbu speċjalment għal dawk li huma ppersegwitati minħabba l-fidi tagħhom. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraqt in-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti żejjen il-ġisem qaddies tal-Knisja tiegħek, l-istqarrija tal-qaddisin martri. Għatina li l-martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif kabbar għal dejjem fis-sema il-Sant Ignazju ta' Antiochja. Bibnu Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu l-Efesin. Ħuti, intom li kontu mejtin bid-nubidkom u ħtijietkom li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din-dinja, skont il-kap tas-saltna tal-ajru, tal-Ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba marqa fil-passjonijiet ta' ġisimna. Konna nagħmlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u femietna. Konna minna nfusna wlied il-korla għal bqija tal-bnedmin. Imma Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna meta aħna konna mejta minħabba fid-dnubietna, tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Qajjimna miegħu u qiegħdna fis-smewwiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin l-għana bla qis tal-grazzja tiegħu bit-tiba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux bis-saħħa tagħkom imma b'dont ta' Alla.
mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu, maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil-mulej nies kollha tal-art, aqtu bil-ferħ lil-mulej idħlu quddiemu bana ferriħi. Flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jaħweh u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u birku wismu. Flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu Mallem ejt il-ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu, ħabib, min qiegħed nimħallef fuqkom, jew qabbad ninqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba. Għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U għalilhom parabola. Wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu. U beda jaħseb u jgħid bejnu bejn ruħu x'se nagħmel. Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħażinu. Qal ara x'nagħmel. Inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar. U naħżem fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi ruħi għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla, iblaħ li int. Dan il-istess jitolbuk ruħek lura. U l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu? Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħarsu irwieħkom minn kull reba. Dan hu li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Luqa u d-diskors beda meta xi ħadd mill-folla talab il-Ġesu biex jgħid il-ħuħ jaqsam il-wirt miegħu. U Ġesu qallu ma jidħolx fin-nofs f'affarijiet familjari, ma jkunx imħallef tagħhom Ġesu. Imma mbagħad idur lejn in-nies u jgħidilhom iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba. Dan li qed jgħid Ġesu jgħod għal żmienna ta' żgur li jgħod. U għal min qed jgħid Ġesu hawnhekk? Ġesu qed jgħid iftħu għajnejkom lilna lkoll.
Dan huwa messaġġ li jotta lina l-koll għax aħna l-koll rridu niftħu għajnejna u noqogħdu attenti mir-reba. Li tfisser ir-reba dik il-kilba biex ikollok u jkollok aktar u flus u proprjetà u taħseb li għax ikollok aktar tkun aktar kuntent. Nafu li r-reba twassal ukoll għal ħafna ħsara fis-soċjetà u ħafna ħsara lin-nies. Tista' twassal għal korruzzjoni, għad diżonestà. Tista' twassal għal qerda tal-ħolqien ta' Alla. Tista' kultant biżejjed ħares madwarek kultant u tara anki monumenti lir-reba li waslu għal ħsara fl-ambjent u biex in-nies ma tistax tgawdi l-ambjent. Tista' twassal ir-reba għal konflitti, anki konflitti familjari u hawnhekk Ġesu propju qed għandu hawnhekk fl-Evanġelju dal-każ ta' konflitt familjari fuq wirt u nafu kemm il-wirt jista' jaqsam familji u joħloq firdiet li jdumu hemm is-snin. Għax ikun hemm min jintrikek mir-reba. Imma l-messaġġ ta' Ġesu dan anki jekk ir-reba ma tagħmilx ħsara lil ħaddieħor, imma jekk inti tintrikek mir-reba tagħmel ħsara lilek innifsek. Dan hu l-messaġġ importanti fl-Evanġelju. Għax ir-reba ġġalna naħsbu illi ħajjitna jiddependi mill-ġid li għandna. U li għalhekk iktar ma jkollna iktar inkunu aħjar. U kultant minħabba fekk il-flus jiġu għan flok mezz. Wow, Ġesu jisemmi il-każ ta' dan ir-raġel illi kellu l-imħażen imma il-frott li kellu kien ħafna u qal x'nagħmel? Inħott l-imħażen nibni l-ġodda imbagħad ngħid isma' issa kul strieħ ix-xagħla. U Ġesu jgħid li ma kienx jaf tal-bniedem huwa li ħajtu kienet waslet fit-tmiem. U dak kollu li kellu kien se jgħaddi għal ħaddieħor. Għalhekk huwa importanti li nieħdu bis-serjetà il-kliem ta' Ġesu u Ġesu jgħidilna mhux biss ħarsu rwieħkom minn kull reba, imma jgħid kelma wkoll importanti ma' din jgħidilna li aħna nistanu quddiem Alla. X'jiġifieri nistanu quddiem Alla? Li b'dak li nagħmlu u bil-mod kif nużaw il-ġid inkunu qegħdin nagħmlu dak li jrid Alla. Alla jrid li aħna nieħdu ħsieb il-ħajja tagħna personali u tal-familja tagħna u naħdmu biex ikun hemm ħajja diċenti għalina u għall-familja tagħna. Dik hija importanti. Ma jrid ukoll fl-istess waqt li aħna naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn u magħna igawdu wkoll dawk li huma fil-bżonn u għandhom il-meħtieġ nieqes fil-ħajja. Dan mod li aħna nkunu qegħdin nistanu quddiem Alla. Irridu niftakru u dan joħroġ ċar mill-Evanġelju tal-lum ukoll li meta l-Mulej jsejħilna m'aħna se nieħdu xejn minn dak li ġbarna jew akkumulajna matul is-snin. Xejn. Dan kollu jgħaddi għal ta' warajna jalla ma joħloqx ġlied u konflitti ta' warajna. Magħna ma nieħdux il-ġid li nkunu akkumulajna
imma nieħdu il-ġid li nkunu għamilna. Dak iva. Dak nieħduh magħna u b'dan mod nistanu quddiem Alla. Nitolbuh illum din il-quddiesa l-mulej biex jgħinna ħalli aħna nħarsu rwieħna minn kull reba, nużaw il-flus mhux bħala għan imma bħala mezz biex aħna wkoll nistanu quddiem Alla u nużaw il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Sant Ignazju ta' Antiokkja nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għalina biex fuq l-eżempju li għatina Sant Ignazju ta' Antiokkja dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex aħna dejjem inħarsu ruħna minn kull reba u nużaw il-ġid li għandna b'mod tajjeb u b'mod li qatt ma nitilfu l-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal morta kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-anzjani wkoll fid-djar tagħhom jew fil-homes differenti nitolbuk mulej biex inti tħarishom dejjem u tgħinhom ħalli jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-paċi fid-dinja, għall-paċi dawk il-postijiet fid-dinja fejn in-nies qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza u l-mibeda bħal l-Ukrajina u postijiet oħra wkoll u nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek kif għoġbok tilqa' s-sagrifiċċju ta' ħajtu li offrilek l-Isqof Sant Ignazju ta' Antiokkja li fil-martirju tiegħu sejjaħ lilu nnifsu qamħ ta' Kristu maġun f'ħobb safi. Bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex Sant Injazzju ta' Antiokkja ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejja tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sewfin imiddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu faħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull lusija, għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tanu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli, ma' Sant Injazzju ta' Antiokkja l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu, dirit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb oħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna Mulej bil-ħobs tas-sema, aħna nfakru d-daħla ta' Sant Injazzju ta' Antjokja fis-sema. Qawwina f'dan il-ħobs biex jagħmilna nsara tas-sew fl-isem u fl-emil bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Allum, it-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fil-sem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, smat tal-btana, ħalisenna u għafmana, glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik il-qat tal-btana Ġesu li twilet għalina u ritikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj jaffrin ladnu bitna, ħarista minn nar tal-infern, Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija u qalilha li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-sma u titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u ritikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj, jaffrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-sma u titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u retikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj, jaffrinna d-nubitna, aħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u retikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek jiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija molejmiek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erbeħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruhuma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier eterna Alla, ħenna lina, Eben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza 17 bejbiet, itlob għalina, om ta' Kristu, itlob għalina, om il-Knisja, itlob għalina, om tal-ħnina, itlob għalina, om tal-grazzja talla, itlob għalina, om muxebba, itlob għalina, om it-tama, itlob għalina, om li zjed safja, itlob għalina, om li zjed nadifa, itlob għalina, om bla teba, itlob għalina, om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, om tal-aġeb, itlob għalina, om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, om ta' min ħalaqna, itlob għalina, om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-emigranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtalla-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna nkawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu hekk maħlusin mid-dwejja ta' issa u nkawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel, Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu hekk trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Torroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pisani, itlob għalina, San Ignazio ta' Antiochia, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li semem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierka l-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.